L-Ewropa fil-kuluri manikkini ta' Malta, wirja unika fejn il-kanvas huwa l-manikkin. 37 artist li trasformaw ix-xogħol tagħhom artistiku fil-manikkini mhux iżjed mitluqa mogħtija l-ġemp, imma jerġgħu jieħdu l-ħajja minn artisti li fihom raw kif jimirħu l-kreattività tagħhom. Il-wirja hija inizjattiva ta' Paul Ketkuti li fi kliemu tippromuovi dialogu kulturali u kreattività sostenibbli f'kuntest Ewropew. L-artisti qalu lil TVM News li l-manikin jista' jkollhom tifsira iżda mhux bil-fors. Il-konsept tiegħu huwa illi l-mara hija fertili u minnha nnifisha ħajoħorġu l-fjuri ta' vera. Jien ħadna ħafna ħin ovvjament, ħadimt ħafna fuq bil-lejl, ġili anke fis-satej ta' filgħodu, fit-tlieta ta' filgħodu. Kienet challenge, aċċettajta, it was fun doing it. Ġifieri f'November kien lest il-manikin u ovvjament żammejtu d-dar tiegħi sakemm Paul għajtilna biex tagħmlu hawnhekk. Il-manikkini li kienu destinati biex jintremew ġew trasformati f'biċċiet ta' arti oriġinali u espressivi. Paul Ketkuti qal li din hija l-ewwel wirja tat-tip tagħha. Ħadna l-award ukoll il-Malta Record tal-iżjed ammont ta' manikkini u nixtieq li dar-rekord naqbżu jinsist. U l-ħolma tiegħi li diġà bdejna naħdmu li daw il-manikkini li hawnhekk insifruhom barra. Hemm possibilità anke l-ewwel ħnibdew bisqallija u mbagħad il-ħolma li mmorru ġo post ieħor fl-Ewropa. L-artist magħruf Joseph Barbara kien mistieden speċjali u tkellem dwar kemm importanti li nippromovu t-talent lokali u naqsmu l-arti mal-komunità.